Attakk fuq is-sistemi tal-Bank of Valletta wassal lil bank jagħlaq il-ferat kollha li għandu mferxin mal-pajjiż u jissospendi għal kollox l-operazzjonijiet bankarji. Fi stqarrija ministerjali fil-Parlament, il-Prim Ministru Joseph Muscat assigura li l-kontijiet tal-klijenti fil-bank ma ntmessux u huma siguri. Lan ta' din l-isqarrija mhux li tieħu post qarrijiet tal-bank. Iżda biex inserraħ moħħ il-familji u n-negozji li flushom jinsabu siguri. U l-inkonvenjenza li qed tiġi sofferta mill-klijenti hija intenzjonata biex jiġu protetti l-istess klijenti. Matul il-jum, il-Gvern iltaqa' ma' tmexxija tal-bank fil-preżenza tal-Bank Ċentrali u l-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji. Din il-laqgħa saret minħabba l-impatt li dan is-cyber attack jista' jkollu fuq l-ekonomija Maltija. Huwa l-ikbar bank li għaf Malta, għandu bewet u ieħor ngħidu nofs l-ekonomija Maltija, li imexxi b'xi mod jew ieħor it-transazzjoni jaffettwah u dan il-bank ilu ġurnata magħluq. Jiġifieri bħalissa nofs l-ekonomija Maltija ma ċaqlaqitx il-flus. Il-Prim Ministru qal li l-bank waqqaf l-operazzjonijiet madwar nofsija wara li intabaħ bl-attakk. Dalgħodu ftit wara l-ftuħ tan-negozju, il-Bank of Valletta nduna li kien hemm problema fir-reconciliation ta' transazzjonijiet internazzjonali li ma' eżerċizzju isir ta' kull filgħodu. Ftit wara, l-awtoritajiet tas-sigurtà Maltin informaw lill-bank li ġew informati minn networks internazzjonali tas-sigurtà li l-bank kien ġie targeted f'cyber attack. Il-Prim Ministru qal li dan l-attakk oriġina minn barra l-pajjiż u li qal fatt li l-bank irreaġixxa bl-aħjar mod billi waqqa' s-sistemi kollha tiegħu. Il-fatt li l-bank induna bl-attakk u nduna bl-attakk qabel ma ġie informat internazzjonalment u s-sistemi ġew shut down f'inqas minn 30 minuta fil-fema tiegħu tieħed deċiżjoni ta' kif naqbad mhux ċajta li inti you shut down the operations of a bank anke b'dak li għandu x'jaqsam ma' sistemi internazzjonali fi żmien ta' 30 minuta, naħseb turi li hemm struttura soda sew. Dr. Muscat spjega li f'dan l-attakk inħolqu tranzazzjonijiet fittizji lejn kontijiet f'banek fir-Renju Unit, l-Istati Uniti, ir-Repubblika Ċeka u Hong Kong. Spjega li b'mod immedjat il-bank talab lil dawn il-banek sabiex iwaqfu dawn il-pagamenti u ntalbu jroddu l-pagamenti li setgħu saru. Żvela wkoll li dawn it-tranzazzjonijiet ammontaw għal 13 miljun euro. L-ammont illi huwa ġie identifikat huwa ta' 13 miljun euro. 13 miljun euro li ġew trasferiti f'erba' pajjiżi differenti f'banek differenti permezz ta' dawn it-transazzjonijiet. Hawnhekk il-Prim Ministru reġa' assigura li l-kontijiet tan-nies ma tmessux. Il-flus tan-nies mhumiex qegħdin fil-periklu. M'hemmx sitwazzjoni fejn il-bank tilef il-flus tan-nies jew ħadd tmur tiċċekkja bil-kard u fil-li kellek elf fil-li ma ħassib xejn. Mhijiex hekk. Sa dan it-tant qed issir ħidma mill-Bank Ċentrali u entitajiet oħra biex isiru arranġamenti alternattivi fosthom dwar pagamenti tas-servizzi soċjali u pagamenti ta' persuni li jinsabu msifrin. Filwaqt li laqa l-fatt li l-azzjoni tal-BOV setet ħolqot inkonvenjent, spjega li huwa importanti ħafna li l-bank jassigura lilu nnifsu li s-sistema ma terġax tiġi kompromessa. Aħjar nistennew ftit u kulħadd igerger ftit minħabba li ma tkunx tista' tagħmel tranzazzjonijiet tħallas il-kont u dan l-affarijiet milli is-sistemi jerġgħu jitpoġġew online qabel ma tkunu ċerti l-affarijiet huma qegħdin f'posthom. Il-Prim Ministru qal ukoll li jinsab infurmat li l-Pulizija Maltija qed tinvestiga flimkien mas-servizzi tas-sigurtà internazzjonali u nħatret inkjesta maġisterjali dwar dan l-attakk. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.